Heritage Malta inawgurat wirja ġdida msemmija in-naħa l-oħra Francis Ebeyer il-pittur il qed tiċċelebra ċentenarju mitwelid ta' wieħed mill-aktar figuri kulturali ewlenin Maltin. Il-wirja li qed tittella fi spazju ġdid għal wirjiet fil-Muża, il-Mużew Nazzjonali tal-Arti tal-Komunità fil-Belt Valletta, se tibqa' miftuħa sa 31 ta' Awwissu bidħul għal wirja u inkluż fil-biljett regolari tal-mużew li jiftaħ kuljum mill-10 ta' filgħodu sas-6 ta' filgħaxija. Imwieled fir-raħa rurali ta' Haddingli fl-1925, Francis Ebeyer jibqa' magħruf l-aktar bħala drammaturgu romanzier li xogħlijiet tiegħu fil-qasam fosthom novelli, stejjer osra u drammi għal palk ittelgħu anke barra minn xtutna waqt li bidlu x-xena lokali għal kollox. Din il-wirja ġdida fil-Muża toffri lil pubbliku ċans li jesplora naħa inqas magħrufa u personali ħafna tal-kreattività ta' Francis Ebeyer, ġifieri l-arti viżwali tiegħu. Għalih it-tpinġija kienet saret forma oħra ta' espressjoni importanti, speċjalment fl-aħħar snin ta' ħajtu. In-naħa l-oħra Francis Ebeyer il-pittur iġib flimkien għażla akkurata ta' xogħlijiet viżwali li jinkludu 14 il-biċċa artistika b'4 minnhom li nkisbu dan l-aħħar mill-kollezzjoni nazzjonali u oħrajn ġentilment mislufa mill-kollezzjoni privata ta' ibnu Damien Ebeyer. F'kummenti li għaddilna għall-okkażjoni Damien qasam il-gratitudni tiegħu lejn din il-wirja li jindika li ftit nies jafu li missieru kien jaf jagħmel affarijiet oħrajn għajr il-kitba popolari tiegħu. Din il-wirja nara li tiftaħ ħafna bibien fil-karriera ta' missieri Francis. Kulħadd jaf il-kitbiet tiegħu, romanzi, drammi, u li kien jagħmel affarijiet oħra ma tantx huma magħrufin. Min-naħa tiegħu ċ-Chairman ta' Heritage Malta Mario Kutajjar qal li permezz ta' Francis Ebeyer issa l-Muża se tkun qed tinbidel f'forma ġdida. Ftaħna esebizzjonijiet ġodda, dawwarna u qallibna il-mod tal-wirja permanenti li għandna fil-mużew. Ix-xogħlijiet se jkomplu għaddejjin. Għalhekk bniedem meta jżur il-Muża se jkun qed jara muża differenti. Huwa l-waqt li żżur lil Francis Ebeyer fit-totalità kollha tiegħu, imma huwa l-waqt ukoll li żżur il-Muża ġdida. Preżenti għall-inawgurazzjoni tal-wirja kien hemm ukoll il-Ministru għall-Kultura, l-Artijiet u l-Gvern Lokali Owen Bonnici li qal kif Francis Ebeyer kien ġgant tal-letteratura u l-arti f'Malta li ħalla legat imprezzabbli fil-kitba u fil-pittura. Tenna li xogħlijiet tiegħu kemm fuq il-palk kif ukoll fuq il-kanvas jirriflettu l-bidliet soċjali u kulturali tal-pajjiż tagħna b'mod profond u artistiku.